Gvern li jżomm kemmtu mal-pensjonanti, ħaddiema u l-familji. Kien dan il-messaġġ ċar li għadda l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt attività politika l-ħadd filgħodu organizzata mill-Partit Laburista fit-Teatru Orfeum fil-Gżira. Quddiem folla sabiħa tan-nies il-Prim Ministru semma kif nhar it-tnejn li għadda il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana ressaq l-iżjed budget b'saħħtu li wkoll ikkonferma kemm Gvern Laburista dejjem ikun ta' spalla għall-familji, pensjonanti, żgħażagħ u negozji Maltin u Għawċin. Dwar l-akbar tax cut li se jgawdu minna l-familji u enfasizza li koppji b'wilt wieħed se jgawdu minn €1,500 fix-xahar filwaqt li b'dawk b'żewġ ulied jew iżjed se jgawdu minn €2,500. Il-Prim Ministru Abela saħaq ukoll kif tħabbar fil-Baġit 2026 il-pensjonanti se jkunu qegħdin jerġgħu igawdu minn żieda fil-pensjoni. Din id-darba iż-żieda tkun ta' €10 fil-ġimgħa. Fil-fatt mal-100,000 pensjonant se jkunu qed jieħdu forom varji ta' pensjoni. Sa dan it-tant il-Prim Ministru għamel referenza wkoll għall-ekonomiji u miżuri ta' awsterità li qed jieħdu gvernijiet differenti madwar l-Ewropa, fosthom dawk tar-Renju Unit, tal-Ġermanja u tal-Italja. Huwa saq li għall-kuntrarju ta' dan Malta dejjem se tibqa' mutur ekonomiku b'saħħtu li timplementa inċentivi favur il-poplu. Ħarsu x'qed jiġri bħalissa madwar l-Ewropa. Ministri tal-Finanzi f'pajjiżi oħrajn illi sfortunatament ma kellhomx il-lussu illi ħabbru miżuri pożittivi. Għax biex tqassam irrid ikollok ngħid. U l-ekonomija ta' madwarna ta' madwar l-Ewropa kollha ftit li xejn għandhom minn fejn qasmu ħarġet l-istatistika l-Eurostat din il-ġimgħa u qalet b'kemm kibret l-ekonomija Ewropea bejn Ġunju u Settembru. Tafu b'kemm kibret? 0.2%, mhux 2%, 0.2%. Fi kliem ieħor ma kibret xejn. Il-Prim Ministru Robert Abela temm jgħid li l-Baġit 2026 huwa xhieda ta' kif il-Gvern se jibqa' dejjem favur il-familji, it-tfal, iż-żgħażagħ u l-pajjiż kollu. Favur tagħkom il-familji, favur tagħkom iż-żgħażagħ, favur tagħkom it-tfal, il-pensjonanti, in-negozji, l-Għawċin u l-Maltin. Għalina intom kollox, intom pajjiżna li aħna tant inħobbu, għalhekk se nibqgħu intukom garanzija. Garanzija għall-familja b'saħħitha, garanzija għall-futur aqwa għal kulħadd.